27 lokalità madwar il-Gżejjer Maltin ser igawdu minn skema għal titjib u żamma ta' spazji miftuħa b'finanzjament li jlaħħaq is-670,000 euro. Dawn il-lokalitajiet b'hekk ser ikunu mejjuna jinvestu fiż-żamma ta' proġetti kapitali li jkunu saru fil-passat, b'mod speċjali proġetti li jtejbu l-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini bħal outdoor gyms. B'hekk ser tkompli tkun żgurata l-aċċessibilità u s-sigurtà ta' dawn l-ispazji. Id-Direttur Ġenerali għall-Gvern Lokali Natalino Attard sqar kif il-Kunsilli Lokali madwar il-pajjiż ikkonkorrew bi ħġarhom għal din l-iskema. L-iskema li ħarġet is-sena l-oħra li kienet immirata biex il-Kunsilli Lokali jiżviluppaw u jtejbu l-playing fields tagħhom kienet waħda li kellna konkurrenza qawwija mill-Kunsilli Lokali fil-fatt ġew evalwati 27 kunsill lokali li ser ikunu qegħdin jingħataw il-fondi dalwaqt. Fid-dawl ta' dan il-Ministru responsabbli mill-Gvern Lokali José Herrera ħabbar it-tiġdid ta' din l-iskema għal sena oħra fejn ħeġġeġ aktar kunsilli lokali sabiex jieħdu l-opportunità li jgawdu minn din l-għajnuna. L-idea hi li ċittadini tagħna u l-familji tagħna u żgħażagħ tagħna jkollhom post sikur fejn għattaw parti mill-ħin liberu tagħhom f'atmosfera ambjentali. Tant kienet suċċess din l-iskema li din is-sena beħsibna noħorġu skema oħra simili. Nħu gost jekk il-kunsilli lokali jerġgħu kif għamlu sena l-oħra jikkonkurru